Dan il-punt li nippruvaw ninċentivaw aktar min ikun kbir fl-età sabiex jibqa' fid-dinja tax-xogħol hemm ħafna, iddiskutejnieh ukoll meta konna qegħdin infasslu il-politika nazzjonali għas-suq tax-xogħol u proprju f'dan il-budget iva rridu naraw kif ser ikollna miżuri sabiex nibdew immorru f'din id-direzzjoni. L-ewwel li ma rridu nibdew huwa li nieħdu stocktake, jiġifieri nieħdu ritratt tal-ħiliet li għandna fis-suq tax-xogħol. Wara li nagħmlu hekk u dak il-proċess huwa mistenni bejn wieħed u ieħor li jibda għal-ħabta ta' frar Marzu tas-sena d-dieħla, proċessi li mbagħad jieħu madwar 9 xhur sabiex ikollna l-ewwel riżultati. L-ewwel li rridu naraw se joħroġ u mbagħad minn hemmhekk isiru d-deċiżjonijiet ta' kif l-aħjar li nimxu l qudiem. L-ekonomija tagħna matul iż-żmien tal-pandemija minkejja d-daqqa li qalet xorta waħda madankollu żammet l-impjiegi. Dan il-gvern dejjem qed jagħti u jibqa' jagħti importanza kbira lis-suq tax-xogħol, għaliex hekk is-suq tax-xogħol jibqa' b'saħħtu bla ebda dubju dak ser jirrifletti f'dak li għandu x'jaqsam tkabbir ekonomiku l quddiem. U tkabbir ekonomiku huwa importanti għaliex b'hekk jinħoloq il-ġid u minn dak il-ġid il-gvern iżid id-dħul tiegħu. Għaldaqstant f'dan il-budget iwa kif għamilna f'budgets ta' qabel se nkomplu naraw kif ninċentivaw ix-xogħol, kif ninċentivaw il-ħolqien ta' opportunitajiet ġodda fl-oqsma tal-business ħalli bekk nassiguraw li r-rata tkompli ddur. Bla dubju ta' xejn rridu naraw li nkomplu nsaħħu d-Dipartiment tat-Taxxi Interni. Iżda fid-diskors tal-budget ukoll kun hemm indikazzjoni ta' kif il-gvern se jkun qed jagħmel dan sabiex nassiguraw li dak li għandu jinġabar il għaliex bekk ukoll naċċertaw li jkun hemm level playing field bejn il-businesses. Mhux sew kif qed inti illi jkollok min dik it-taxxa li qed jiġbor jew it-taxxa li jrid iħallas qiegħed jgħaddiha u business ieħor ma jagħmilx hekk. Għaliex b'dak il-mod ukoll anke jkun hemm unfair competition bejn il-businesses differenti. Irridu naraw li sabiex inkomplu nagħtu u nsostnu l-għajnuna illi konna qegħdin nagħtu se nibqgħu nagħtu u anke benefiċċji ġodda kwalunkwe miżura oħra li jagħmel il-gvern dejjem ikun hemm bżonn ir-riżorsi u dawk ir-riżorsi minn x'imkien iridu jiġu. Iridu jiġu mill-ġbir tat-taxxi.